Ma kien hemm ebda dubju li Repubblika kienet għal żmien twil fera mhux uffiċjali tal-Partit Nazzjonalista. Blaqda Repubblika llum saret il-Partit Nazzjonalista u effettivament l-oppożizzjoni fil-pajjiż. Dwar dan irrapportat il-Gazzetta Kulħadd fejn intqal li ex-attivist nazzjonalista fis-żmien 80 qal li l-partit illum huwa irrekonoxxibbli għal dak li kien fi żmien meta kien ikollu direzzjoni ċara kemm meta kien fil-gvern u anke meta kien fl-oppożizzjoni. Iżda żmien jinbidel u n-nies jinbidlu wkoll, però fil-Partit Nazzjonalista l-affarijiet ma nbidlu xejn fl-aħħar 15-il sena. Illum huwa partit staġnat li qed iħaddam politika estremista u dan ma jsirx. Intqal li ħafna mill-ħsara li ssir ġejja mill-fatt li tħalla jinħakem minn Repubblika din ifer estrema li llum saret il-Partit Nazzjonalista. Qabel kien elett kap Borġ kien jikkritika lir-Repubblika talli kienu jmorru jħabtu l-borom fil-protesti quddiem il-Parlament. Iżda malli sar kap beda jmur il-protesti tagħhom u jagħmel dak li jgħidu huma għaliex jaf li bis-saħħa li għandhom kapaċi jneħħuh mill-kariga bħalma neħħew lil Adrian Derija. Il-kwestjoni dwar il-Prim Imħallef kixfet l-influenza ta' Repubblika fil-Partit Nazzjonalista. Skont il-Kritika Board sar il-wiċċ ta' din l-influenza minħabba l-kariga tiegħu, filwaqt li Karola Kulina u Jason Azzopardi għamlu pressjoni biex il-partit ibiddel il-pożizzjoni tiegħu dwar in-nomina tal-imħallef Consuelo Xerri Herrera. Il-kulħadd qalet ukoll li Roberta Kulina influenza lil kap tal-oppożizzjoni biex ibiddel femtu dwar il-mekkaniżmu anti-deadlock.